Ma taqta xejn is-saga tad-deputat Prim Ministru Chris Fern, hekk kif fl-aħħar sigħat is-sit tal-aħbarijiet The Shift News żvela li anke t-tifla taċ-Chief of Staff tiegħu ingħatat impjieg mal-Gvern. Selin Camilleri Ċantar li għandha 26 sena tpoġġiet fuq il-bord mediku li jiddeċiedi li ma pazjenti jmorru barra l-pajjiż għal xi forma ta' trattament. It-tifla taċ-Chief of Staff ta' Fern gradwat bħala dentist madwar sentejn ilu. Ġimagħtejn ilu l-istess sit elettroniku żvela li omma Carmen Ċantar qed titħallas 16,000 euro fix-xahar wara li tpoġġi tmexxi l-FMS il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Ċantar hija wkoll iċ-Chief of Staff ta' Fern u persuna li tmexxilu l-kampanja tiegħu. Skont Shift il-ħatra tat-tifla ta' Ċantar saret mill-Ministru Chris Fern innifsu. Iżda l-Prim Ministru Robert Abela li luf li qed jintieqfu għal tal-qalba bħal donnhom qishom xejn mhu xejn. Il-manuvri qed jagħmel Chris Fern aċċettabbli? L-qalli ma' manuvri qed tirrefi. Carmen Ċantar issa t-tifla tieħha. Il-kuntratt ta' Carmen Ċantar diġà kellu l-okkażjoni jesprimi ruħu dwaru id-Deputat Prim Ministru kif ġa qed huwa kuntratt li jmur lura għal qabel Jannar tal-2020 u diġà għedna wkoll illi fi eluq dak il-kuntratt ikun hemm ir-reviżjonijiet. Tkun ħadet il-flus kollha sa eluq tal-kuntratt? Hemm kuntratt illi ġie firmat qabel Jannar tal-2020. U tajjeb għalhekk dal-kuntratt jiġifieri? Qed ngħidlek illi diġà id-Deputat Prim Ministru esprima ruħu dwaru eluq dak il-kuntratt jekk ikun hemm kwalifiki għandha Carmen Ċantar biex ħadem dal-ġob? Il-kwalifiċi li għandha huma dawk li jirriżultaw mis-CV tagħha, il-kundizzjonijiet tal-kuntratt huma magħrufa. Intom stess saqtu fuq il-meritokrazija u meritokrazija. Fejn il-meritokrazija f'dawn jobs? Però diġà weġibtek. Tix tweġibni fuq dan. Weġibtek. Fuq it-tifla tagħha. Diġà weġibtek. Mhux magħruf eżatt x'esperjenza għandha Selin Camilleri Ċantar fejn jidħol trattament ta' pazjenti barra l-pajjiż.